Fl-aħħar 5 snin irdoppja n-numru ta' każi ta' vjolenza fuq uffiċjali pubbliċi, b'mod partikolari fuq il-pulizija. Dan qalu d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi f'intervista ma' dan l-istazzjon dwar l-emendi għal kodiċi kriminali li resqet l-Oppożizzjoni Nazzjonalista fil-Parlament brabta mar-rejati ta' vjolenza fuq uffiċjali pubbliċi. Meta tara l-istatistika, in-numri ta' kemm kien hemm każijiet bejn wieħed u ieħor 5 snin ilu u n-numru ta' każijiet li kien hemm is-sena li għaddiet, issib illi da pratikament irdupjaw. U allura meta inti tara l-ewwel nett il-bżonn illi l-uffiċjali pubbliċi kollha, partikolarment il-pulizija, ikunu mħarsa u l-istat irid jibgħat il-messaġġ illi jimpurtah illi jipproteġi l-uffiċjali pubbliċi. U spjega x'effett jista' jkollha fuq is-soċjetà u fl-operat taċ-ċivil iż-żieda fil-pieni f'każi ta' uffiżi lejn uffiċjali pubbliċi. L-istat għandu kif jgħidu bl-Ingliż leads by example. Irid imexxi bl-eżempju. U allura dan huwa l-iskop. L-iskop huwa illi aħna nuru li l-istat għandu l-obbligu jagħti l-aqwa protezzjoni possibbli l-uffiċjali pubbliċi kollha. Jason Azzopardi tkellem dwar id-differenza bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista fil-mod kif jitratta mal-uffiċjali pubbliċi. Filwaqt li l-Partit Laburista fil-Gvern, pereżempju l-Pulizija jistmhom billi iġalhom jagħmlu xogħol li mhux tagħhom u jqabbadhom jagħmlu xogħol ta' outside catering, u jqabbadhom jagħmlu xogħol pereżempju anke ta' waiter jew waitresses, mhux għax dak ix-xogħol fih xi ħaġa ħażina, imma m'għandux ikun ix-xogħol tal-pulizija li jagħmlu. Differenza kompletament minn dan, il-Partit Nazzjonalista huwa l-partit favur is-serjetà. Id-deputat nazzjonalista semma l-importanza tar-rwol tal-pulizija u qal li dawn għandhom ikunu stmati u mhux jiġu demoralizzati. Il-pulizija jgħidulek uħud minnhom iltqajt magħhom jgħidulek illum nistħi. Jiena inħossni demoralizzat. Xiġifieri jiena nitqabbad nagħmel xogħol ta' outside catering dak mhux xogħli. U semma kif min kien instab ħati ta' reati bħal dawn gawda minn amnestija mill-Gvern Laburista. Iva, min ikkommetta reat ta' vjolenza fuq uffiċjal pubbliku gawda wkoll mill-amnestija. Din hi oppożizzjoni serja li filwaqt li topponi u tikkritika se tkun qed tipproponi alternattivi b'mod propożittiv, temm jgħid Jason Azzopardi.